fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għall-irwieħ tal-familja Ċefaj u Magro. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li tħares lil min jittama fik, mingħajrek xejn ma jiswa u xejn ma hu qaddis. Kattar fina l-ħniena tiegħek u kunjent li taħkem fuqna u tmexxina ħalli ninqdew tajjeb bil-ġid li jgħaddi, hekk li narfu norbtu ruħna minn issa mal-ġid li jibqa' l dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Dan qal il-mulej, għajnejja jxerdu dmuħ lejlu nar bla qiegħda, għax ix-xebba bint il-poplu tiegħi ħadet daqqa kbira u tfarket, ġerħa bla fejqan ġarbet. Jien noħroġ fir-raba, hemm insib il-mejtin bix-xabla. Jekk nidħol fil-belt, insib il-mifnija bil-ġuħ, għax imqar il-profeta u l-qassis jiġġerrew mitlufin fil-pajjiż. Tlaqt int il-Ġuda għal kollox, stmellejt int il-Sion, għalissa watna bla hemm fejqan għalina. Stennejna islim u m'għandna l-ebda risq, żmien il-fejqan u warana imwerwra. Aħna nafu mulej bidnubietna bil-ħażen ta' missirijietna għax dnibna kontrik. Minħabba fismek ċaħadnik, tkasbarx it-tron tal-glorja tiegħek, ftakar, tiksirx il-patt li għamilt magħna. Hemm xi ħadd fost l-Alla tfiera tal-ġnus li jista' jibgħat ix-xita? Jew jistgħu jagħtu weħedhom ismewwiet gliegel ta' ilma? Mhux int il-mulej Alla tagħna, fik it-tama tagħna, għax int għamilt dan kollu. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali u ngħidu flimkien, ġeħ is-sebħ tal-isem tiegħek mulej eħlisna. Tiftakarniex il-ħtijiet tal-imoddi, fit-texejja u l-qana biħnientek, għax ninsabu mifnija għall-aħħar flimkien. Ejna o Alla Salvatur tagħna, fġieħ is-sebħ tal-isem tiegħek eħlisna u aħfrilna dnubietna minħabba l-isem tiegħek flimkien. Ħajasal quddiemek l-fiq l-mjasrin, fil-kobor ta' qawwietek salva l-dawk li huma għall-mewt flimkien. U aħna il-poplu tiegħek bil-merħla tal-mera tiegħek, nużuk ħajra l dejjem, minn żmien għal żmien inxandru tifħirek flimkien. Inqumu bil-wifqa. Iż-żerrija hija il-kelma ta' Alla, dak li jiżra iż-żerrija huwa Kristu. Kull min isibu għandu il-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew.
F'dak iż-żmien Ġesu ħalla n-nies u mar id-dar. Resqu lejh id-disċipli tiegħu u qalulu: Fisrilna il-parabola tas-sikrana fil-għalqa. U weġibhom: dak li jiżra żerrija tajba huwa bin il-bniedem. Il-għalqa hija d-dinja. Iż-żerrija tajba huma għoliet is-saltna. Is-sikrana huma għoliet il-ħażin. U l-għadu li żeraħħa huwa x-xitan. Il-ħsad ifisser tmiem id-dinja u l-ħassada l-anġli. Mela bħalma s-sikrana jiġbruha u jaħarquha fin-nar, hekk isir fit-tmiem id-dinja. Bin il-bniedem jibgħat l-anġli tiegħu u huma jiġbru barra mis-saltna tiegħu kull ma jġib tfixkil u kull ma jagħmel il-ħażen u jistuhom fil-ħuġġiġa tan-nar. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-tażżiż ta' snien. Imbagħad il-ġusti jsiru jiddu bħax-xemx fis-saltna ta' missierhom. Min għandu widnejn ħajjisma'. Il-kelma tal-mulej. F'din il-parabola li l-mulej stess jagħtina diġà it-tifsira tagħha. Jitkellem mis-sikrana u mill-qamaħ, mit-tajbin u mill-ħżiena li jgħixu f'dejjem flimkien, jikbru flimkien, imma fl-aħħar hemm il-għażla. U waqt li l-mulej jibgħat l-anġli tiegħu hemm ukoll ix-xitan. Nixtieq nirriflettu ftit fuq dawn iż-żewġ kelmiet, l-anġli u x-xitan. L-ewwel qabel kollox il-parabola tgħidilna ċaru tont li dak kollu huwa tajjeb huwa ġej minn Alla. Huwa Alla li żera u jiżra it-tajjeb. Għax mit-tajjeb, tajjeb joħroġ. Mhux ta' bxejn darb'oħra fil-Vanġili jgħidilna is-siġra tarfuha mill-frott tagħha. Imma t-tajjeb eżies fil-ħajja tagħna jiena u int inħabtu ruħna u wiċċna mal-qarrieq. Il-kelma xitan ma rridewx nifhmuha bħal meta konna tfal żgħar. Dik il-figura sewda bil-qrun b'dembu twil. Imma il-kelma xitan tfisser il-giddieb, il-qarrieq. Dak li jipprova iddaħħallek kelma f'moħħok u f'qalbek li mhix vera. Aħna bil-Malti ngħidu arraqbija. Xi tfisser arraqbik? Arraqbik ifisser tefek fuq triq oħra li inti mhux suppost timxi fuqha. Min-naħa l-oħra infatti naraw kif il-mulej dejjem jibgħat l-anġli tiegħu. U x'inhu l-anġlu tiegħu? Mhuwiex dak li mpittru dik il-figura bil-ġwienaħ, maħna naraw l-ebda anġlu witir fostna, imma l-kelma anġlu tfisser il-messaġġier ta' Alla. Dak li jiġi biex iwassallek il-kelma ta' Alla. Ġifri jaraw aħna fil-ħajja tagħna inħabtu wiċċna ma' dawn l-affarijiet. Hemm mumenti fejn jiena l-mulej jibgħat li l-kelma tiegħu permezz tal-messaġġiera tiegħu. U min huma l-messaġġiera tiegħu? L-ewwel qabel kollox hija l-Knisja li twaslilna l-kelma ta' Alla, is-saċerdoti. Imma anke intom stess, kull wieħed u waħda minna nista' nkun anġlu.
billi ngħaddu kelma ta' ġid lil xulxin, billi ngħaddu il-kelma ta' Alla lil xulxin, billi ngħinu lil xulxin biex nitkellmu ma' Alla bit-talb. Iveżies, għalhekk kull quddiesa tispiċċa bil-kelmiet tas-saċerdot morru fil-paċi ta' Kristu. Xi fisser? Issa lesta l-quddiesa mur id-dar tħabbirx moħħok spiċċa kollox. Le, imma jfisser il-missjoni li l-mulej qed jibatek. Int li permezz tal-Ewkaristija smajt il-kelma ta' Alla, int li f'din l-Ewkaristija għamilt esperjenza tal-ħnina ta' Alla, int li din l-Ewkaristija Kristu nnifsu sara lik ħobs biex tgħix bih. Mur issa fil-paċi tiegħu u dik il-paċi lil mulejtak mur int u wassala lill-oħrajn. F'kelma waħda s-saċerdot qed jgħidilna kunu intom fid-dinja li fija qegħdin ngħixu l-anġli ta' Alla, il-messaġġiera ta' Alla. Jalla kull wieħed u waħda minna nkunu tassew messaġġiera ta' Alla biex il-bniedem jilqa' l-kelma ta' Alla u mhux il-kelma qarrieqa tax-xitan. Ħuti, it-talba tagħna tingħaqad ma' dik tal-Knisja li fid-dinja tiċċelebra u tġeddet il-misteru tal-mewt u l-qawmien ta' Kristu. Jew nitolbu u ngħidulu fġieħ ir-rebħa ta' ibnek salvana mulej. Fġieħ ir-rebħa ta' ibnek salvana mulej. Sabiex il-komunità nisranija mejjuna mill-ispirtu tas-sewwa taraf tilqa u tivvalorizza dak kollu li huwa tajjeb. Nitolbu sabiex dawk li huma responsabbli mill-ħajja pubblika ta' kull bniedem iħabbirku tassew għal ftehim mill-waqfien tal-gwerer biex hekk kull bniedem jgħix fis-sliem u l-paċi. Nitolbu. Nitolbu għal dawk ħutna li qegħdin ibatu minħabba l-ħażen ta' oħrajn sabiex huma wkoll jiltaqgħu ma' nies twajba li jarfu idawluhom il-ħajja tagħhom bil-kelma ta' Kristu. Nitolbu. Nitolbu għal dawk ħutna li talbuna biex nitolbu għalihom, partikolarment il-morda, dawk il-persuni li jduru bihom biex huma wkoll ikunu messaġġiera tal-imħabba ta' Kristu. Nitolbu. Nitolbu għal kull wieħed u waħda minna biex narfu nilqgħu il-missjoni li l-mulejja fdana, dik li nkunu messaġġiera tal-paċi tiegħu. Nitolbu. Fiskijiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla twajjeb u ħanin għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex narfu nilmħu lejt tal-providenza tiegħek f'kull ġrajja ta' ħajjitna. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Oh
nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti tajtna bit miftuħa u bil-qawwa tal-grazzja tiegħek għamel li dawn il-misteri tas-sema iqazzuna fil-ħajja ta' issa u iwasluna fil-għena ta' dejjem bi Kristus Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfo lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox u li jinti battulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ deħ fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed ntennu. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-Eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ukoll wara li klaħa l-kalċi reġarad il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u irroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċo kontana nitolbu l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu kif għallimna
Uridna namlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi salt natek, ikun li tritient kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tijek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li intrid fija, inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Jew fi skiet ta' qalbna naduraw lill-Mulej Alla tagħna li mhux il-bogħod minna, anzi jinsab fina permezz tal-Ewkaristija li l-koll kemm aħna għadna kemm irċivejna. Nitolbu. Tqarbilna Mulej bis-sagrament tas-sema li huwa t-tifkira għal dejjem tal-passjoni ta' ibnek. Għamel li dan id-don li jutawolna bimħabba bla qies ikun jiswielna għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna